Kunċert ta' mużika sagra tat-tenur Malti ta' fama internazzjonali Joseph Calleja li ġie rekordjat fil-Konkatedral ta' San Ġwan fl-aħħar jiem se jiġi trażmess fuq Classic FM, l-akbar stazzjon tar-radju u portal online fir-Renju Unit għal mużika klassika. F'dan il-konċert bl-isem Joseph Calleja Sacred Music from St. John's ħadu sem is-sopran Sondra Rodvanowski, il-baritonu Christian Van Horn, il-mezzosopran Maltija Marvik Monreal, flimkien mal-Orkestra Nazzjonali taħt id-direzzjoni ta' Maestro Ramon Tebar. Fost ir-repertorju li ġie ppreżentat, wieħed isib selezzjonijiet mill-famuża Requiem ta' Giuseppe Verdi, Panis Angelicus ta' Bocelli, Ave Verum ta' Wolfgang Amadeus Mozart, Amazing Grace ta' Celtic Women u 3 verżjonijiet differenti tal-Ave Maria, fosthom waħda miktuba mit-tenur Taljan Andrea Bocelli. Dan il-kunċert li se jkun trażmess ukoll fuq televiżjoni lokali f'nhar il-ġimgħa kbira qed jittella bil-kollaborazzjoni fost l-oħrajn tal-Bank of Valletta.